Mina ta' 11 kilometru b'wisa li tlaħħaq is-6 metri u nofs żbukkat taħt l-art f'Taxbiex fil-jum tal-ġimgħa. Din il-mina hija l-ikbar komponent minn 5 li flimkien jiffurmaw il-proġett nazzjonali għat-taffija tal-arar. Il-proġett beda fl-2012, iżda minħabba sejbiet ta' fdalijiet arkeoloġiċi, problemi batta servizzi taħt l-art u sistemi ta' drenaġġ kien hemm dewmien biex jitlesta. Il-mina hija mifruxa minn Birkirkara sal-Imsida u tinvolvi numru ta' ferat. Bdew minnaħa ta' Teknopark il-Mosta u minnaħa ta' Witinċita, ħattart u issa wasalna fl-aħħar fażi ta' tħaffir tal-mina u Taxbiex. Illum qegħdin naraw it-taqit tal-mina għal ma fejħa joħroġ l-ilma tax-xita ġewwa Taxbiex. Ix-xogħol fuq din il-mina ma jaqafx hawn. Wara li l-estejna da tħaffir issa nibdew nagħmlu l-finishing tagħha billi nagħtu l-konkrit mal-ħitan u fl-art ndaħlu sistema ta' pajpiet biex inkunu nistgħu nippumpjaw l-ilma minn hawnhekk minn Taxbiex għall-gżira fejn għandna ġibjun li l-ilma li nitfgħu hemmhekk u mbagħad jinżel fil-akwifer. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi irringrazzja lil ħaddiema li min-naħa tagħhom iċċelebraw l-isblok tal-lum. Huwa fisser li wieħed trid iqatta' ħafna ħin mal-ħaddiema biex jifhem ix-xogħol jibes li kellhom. Il-Ministru Mizzi spjega wkoll l-importanza ta' dan il-proġett u x'inhuma l-miri li jrid jasal għalihom il-Gvern. Nifidna l-ewwel mina, allura tiġa waslu l-ewwel punt issa x-xogħol ieħor li rikjedi jibqa' ser sa Mejju sena d-dieħla fejn mbagħad ikun il-proċess les finalment. Fl-aħħar hemmhekk ir-riżultati mbagħad narawhom għaliex ma jkunx hawn iktar flooding u allura anki inqas inċidenti u mwiet, u barra minn hekk ukoll nissejvjaw parti mill-ilma biex imur jirriplejsja l-ilma ta' taħt l-art. Permezz tal-proġett nazzjonali għat-taffija tal-arar qed ikunu affettwati 10 lokalitajiet: Ħallija, Ħalbalzan, Birkirkara, l-Imsida, il-Marsa, Ħalqormi, Ħażebbuċ, il-Gżira, Ħażabbar u Witilgħajn. Il-fondi allokati għal dan il-proġett jammontaw għal madwar 53 miljun euro, b'85% minnhom ġejjin minn fondi Ewropej.